Finqas minn 24 siegħa, il-kabinet ta' Roberta Bela ltaqa' darbtejn. Dan kif sorsi li tkellmu ma' Net News spjegaw l-isforz il-paniku li hemm fil-kuruturi ta' Kastilja tard it-tnejn fil-għaxija Bela fża li tlieta filgħodu l-Ministri kellhom jitlaqgħu f'Kastilja tant il-numru ta' avvenimenti ministerjali ppjanati li jsiru tlieta filgħodu kellhom ħinhom mibdul. Għalaqsant Net News tfaċċa quddiem il-Berġa ta' Kastilja sabiex jistaqsi lill-Ministri għalfejn il-Gvern qiegħed jitlob lill-Awditur Ġenerali biex jara fiex intefqu flus il-poplu. Ma tafux għal xiex tajtuhom il-flus ta' Stewart? Naħseb id-diskussjoni fuq dan is-suġġetti li għaddejja fil-Parlament u ġibna l-mistoqsijiet kollha illi natawlilna wkoll bħala PQs m'għandix iktar xi nżid ma' dak. Ma tafux għalfejn, jiġifieri tridu titolbu lill-NAO. Nerġa' ngħidlek dak kollu li kellna xi ngħidu dwar is-suġġett qednieh m'għandix iktar xi nżid ma' dak kollu. Grazzi. Fux għal xi ħallas ta' Stewart. Ħatqabdu lill-NAO u ma tafux għal xi ħallas ta' Stewart. Thank you. Ministru, sħabkom ma jafux għalfej ħalsu lil ta' Stewart. Għanna press conference jew dejna ħanħabrulkom iktar ġid tal-poplu Malti waqt. Net News kompla insistim mal-membri tal-kabinet iżda marċieva ebda tweġiba għajrem il-Ministru Clifton Grima li qalilna il-Gvern dejjem ġab l-interessi tal-pazjenti u l-ħaddiema l-ewwel. Li nista' ngħidlek fuq il-kwistjoni ta' Stewart huwa li l-Gvern u ħajkompli dejjem jieħu l-passi li salvagwardjaw l-interess tal-pazjenti u anka l-interess tal-ħaddiema naħseb. Minn snin ma stajtux tissalvagwardjaw qabel. Jekk ittini ċans ikun nistgħu wieġbek. Onorevoli, ma tafux għalfejn ħallastuhom ta' Stewart. Ħadqabdu Awditur Ġenerali u ma tafux għalfejn ħallastuhom. Il-poplu jevalwa u l-poplu jista' jasal konklużjonijiet. Il-poplu qed jaraw ukoll li fit-8 snin rigward Vitals u Stewart ma miltu xejn. Jiġifieri, daw il-flus fejn marru? Jekk ħatqabdu lill-Awditur Ġenerali biex taraw x'taw lura minnhom, dal-flus fejn marru? Jekk tara is-sentenza tal-qorti kollha kemm hi, importanti narawha kollha kemm hi, u importanti li anke barra meta nagħtu l-ispjegi tagħna inkunu korretti ma dak li huma l-fatti. Finalment ħareġ minn Kastilja l-Prim Ministru Roberta Bela fejn wara li staqsejnieh l-istess domanda u ansista li issa se jkun qed jitlob lil Stewart biex jagħtu lura l-flus meta hu ilu 3 snin sħaħ iżidilhom il-budget sena wara l-oħra. Lil Stewart kontrarjament għal dak li beda jgħid Adrian Delija u l-kap tal-Oppożizzjoni wkoll mhux minnu li tajnihom 400 miljun li ħarbu minnhom mill-pajjiż. Ma tafu x'taw investiment. Però huwa minnu li Stewart naqsu minn obbligi kontrattwali tagħhom u talli naqsu minn dak l-obbligi kontrattwali u nuqqasijiet oħrajn. Naturalment aħna se nkunu qegħdin nieħdu pożizzjoni fejn b'mod mill-iktar b'saħħtu niddefendu l-interessi kollha tal-poplu Malti kif għamilna f'dal aħħar. Ma tafux x'taw lura mill-flus illi tajtuhom. Fil-Parlament kelli opportunità illi nwieġeb dettaljatament x'taw. Mhux servizzi, investiment qed nistaqsi. Kemm servizzi u kemm investiment spjegajt. U kien hemm dak li rajna dak ix-xeni li rajna min naħa tal-Oppożizzjoni għax ma riditx. Taħseb li l-Ministru għaliex ma riditx illi jien nispjega l-fatti sħaħ kif inhu ma jiena spjegajt fejn Stewart naqsu u hemm fejn naqsu mill-obbligi kontrattwali tagħhom u hemm ukoll fejn ta' dak li tħallsu taw lura. Francesco Catania, għal Net News.